L-għodwa tajba fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Reġa sebaħ smajna u kantajna u dan huwa raġuni biex ngħidu grazzi lill-Mulej tal-ġurnata oħra li jislifna. Imma iktar grazzi għax jatina il-grazzja li nibdew il-ġurnata b'talba hekk kbira tal-Ewkaristija fejn narfu minnu verament Ġesu għalina kif nisimgħu speċjalment fl-ewwel qari. Biex niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej int is-Salvatur tagħna, mulej ħnina. Kristu int il-Messija tagħna, Kristu ħnina. Mulej int id-dawl tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa din nofruha għal Horace u Grace Muscat. Nitolbu. Walla ta' dejjem tista' kollox. Mexxi l-mejjel skont il-kelma tiegħek biex fl-isem ibnek Aziz inkattru l-mejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti, Kristu u medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Għax Kristu ma daħalx santwarju magħmul bl-idejn il-bnedmin li hu biex xieda tas-santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżdissa der darba għal dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra, għad jerġa' jidher darb'oħra u mhux biex ineħħi d-dnubiet imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Il-kelma tal-Mulej. Rodda ħajr lil Alla. Għannu lil Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamlu ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-dritt imqaddes tiegħu. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Arra fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-feħ lil-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għannu lil-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Għannu lil-Mulej biċ-ċetra u biħlewwa tal-għana, bit-trombi
u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej, is-sultan. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwar il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien il-kittiba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan Ġesu għandu fih lil Beelzebul. Ukoll dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xatel qed ikeċċi il-xatel l-oħra u sejħilhom lejh u beda ikellemhom bil-paraboli. Kif jista' x-xitan ikeċċi x-xitan? Jekk saltna tinqasam fija nfissa, dik is-saltna ma tistax iżomma wieqfa. U jekk familja tinqasam fija nfissa, dik il-familja ma tistax iżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan għam kontra tiegħu innifsu u nfired, ma kienx jista' jżomm sħiħ imma jkun wasal fit-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed aqwa minnu u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkellux rabta lil dak il-qawwi. Imbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom kollox jinħafrilhom lill-uliet il-bniedem, id-dubiet kollha u d-da kollu li jgħidu. Imma min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jkollux qatt maħfra, jibqa' ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spirtu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Fil-ħajja tagħna naħseb spiss ngħidu imma minnu Ġesu Kristu għalija? Għax aħna b'ritmu tal-ħajja, xogħol, familja, talb, opri tajba, eccetera. Imma minnu verament Ġesu għalina? Il-bieraħ minn kien għal-qoddisa, Ġesu preżenta ruħu dik il-profezija ta' Eżajija. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, ikkonsagrani u batni inħabbar l-aħbar it-tajba u semma jagħti d-dawl l-omja, jaħles il-mirasrin, il-Vanġelu jiġi mxandar lill-fqajrin u l-bqija. U hemmhekk Ġesu qal illum saħħet din il-kelma. U llum ukoll fil-Vanġelu rajna waħda mis-setat bart ta' Ġesu li jkeċċi il-ħażen, jew ikeċċi jew jaħfer id-nubiet. Imma fl-ewwel qari għandna lezzjoni sabiħa illi mhix dejjem nifqu fuqha, għax Ġesu kif preżentat mill-Littra tal-Lut fejn isemmi is-sommu saċerdot u jagħmel paragun bejn is-sommu saċerdot tal-Antik u mbagħad jgħid Ġesu huwa s-saċerdot ta' Ġdid Testament. U jagħmel differenza kbira għaliex jgħid Ġesu ma daħalx fis-santwarju tal-ġebel fejn kienu joffru sakrifiċċji l-annimali u kull darba kienu joffru dan is-sakrifiċċju. Ġesu jgħidilna li Ġesu offra lilu nnifsu darba l-dejjem. U dan il-darba l-dejjem, u hawnhekk interessanti niftakru għalhekk għattilkom irridu nistaqsu ma minnu Ġesu għalija. Ġesu smajna fl-ewwel qari illi
għamel dan is-sakrifiċċju tiegħu darba l dejjem. Għax kien wasal iż-żmien illi is-sakrifiċċji tal-antik m'għadhomx iservu għax issa ġie is-sommu saċerdot Kristu fil-milja ta' żmien kif smajna wkoll fl-ewwel qari, u dan is-sakrifiċċju sar darba l dejjem imma jibqa' għal dejjem sa meta jerġa' jiġi bil-glorja. Għax Ġesu meta lina fdina bil-mewt tiegħu u l-qawmen tiegħu, imma dan il-misteru tas-salvazzjoni ma waqafx 2000 sena ilu, għadu sejjer. L-effett u l-grazzja u s-salvazzjoni li ġabilna Kristu bis-sakrifiċċju uniku tiegħu huwa għal dejjem għax daħal fis-santwarju tas-sema. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja tagħna hija destinata għal ġenna. Imma rridu ninaqdu mas-sakrifiċċju ta' Kristu u għalhekk il-Knisja tkompli toffri s-sakrifiċċju tal-Qudiesa għaliex dan is-sakrifiċċju li Ġesu beda 2000 sena ilu fil-milja ta' żmien għadu sejjer u jibqa' sejjer sa meta jerġa' mbagħad idaħħal lilna kollha kemm aħna fil-glorja ta' Alla. U din hija t-tama kbira li l-Knisja tħabbrilna bil-misteru tas-salvazzjoni ta' Kristu. U għalhekk irridu ninaqdu u biex nifhmu dan għandna bżonn ftit fidi illi Ġesu offra lilu nnifsu għad-nubiti. Allura meta jien nemmen li Ġesu ġej salvani mid-nub tiegħi, mill-ħażen tiegħi, li juri kemm verament Ġesu iħobbni. U jekk nemmen u nesperjenza li Ġesu verament iħobbni, ma nistax ma nagħmilx l-għalmu tiegħi kollu biex ngħix skont it-talim tiegħu, skont il-komandament tal-imħabba, ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom, għax hu ħabbna billi meta lina, billi offra lilu nnifsu għal dnubitna. U din hija grazzja kbira u nifhmuha biss aħna li għandna ftit fidi, għax mingħajr fidi ma nistgħux nifhmu dawn il-misterji kbar. Għalhekk il-Knisja hija dejjem sinjal ta' mħabba t'Alla, sinjal ta' tama u t-tama s-saħ kif din ngħixu din il-sena mqazza li il-Papa stidinna biex inkunu pellegrini tat-tama, u t-tama tagħna kbiri hija din li ħajti hija destinata ma' Kristu għal-ġenna. U meta jien nżomm f'moħħi din u għandi f'qalbi tħaġġiġni għall-imħabba t'Alla, naħseb tagħtini sens ferrieħi tal-ħajja tagħna. Għax fl-aħħar mill-aħħar id-batijiet, it-tentazzjonijiet, il-fallimenti tagħna jistgħu jitelfuna kull tama. Imma l-fidi Ġesu li hu l-uniku saċerdot li joffra lilu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna, din timlina b'tama kbira. U għalhekk il-Qudiesa ta' kuljum tenna biex niftakru f'dan li Kristu meta lina isir preżenti fostna bil-Qudiesa fl-Ewkaristija u nittamaw fil-miġġa tiegħu fil-glorja. U din hija raġuni għaliex il-fidi tagħna f'Ġesu tagħtina verament saħħa u paċi. Ħuti eżies, konvinti li l-Knisja u d-dinja huma mexxija mill-Ispiritu Santu. Nitolbu l-Alla l-missier tal-kull tiba biex jiftħilna qalbna għall-Ispiritu Qaddis tiegħu li bih beda isawwaq fina bil-misteru ta' Kristu. Nitolbu sabiex dejjem iżid lil Kristu preżenti fil-Knisja u fid-dinja. Nitolbu sabiex nikkollaboraw ma' dawk li jmexxuna fil-bini tad-dinja aħjar. Nitolbu
sabiex naraw wiċċ Kristu fil-wiċċ ta' kull bniedem li qiegħed ibati nitolbu. Sabiex niċċelebraw bil-fidi il-misteru tal-mewt u l-qawmen ta' Kristu, aħna u nistennew jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché la nostra fede in Cristo, il sommo sacerdote, sia per noi speranza per il futuro, per la salvezza di tutto il mondo. Preghiamo, nitolbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla li fil-milja ta' żminijiet battinna lil-ibnek biex jifdina. Għatina nitolbuk il-milja tal-Ispirtu Santu biex nannu bla qiegħda il-ħnina kbira tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubitek tajtna dan il-ħobż li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina il-ħobż tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina x-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa bisliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għaddis u salvazzjoni tagħna l-koll bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukħar lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħaj. Għaliex int bibnek il-Aziz bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok il-ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha ifaħruk, il-qaddisin tiegħek iberkuk għalanija u aħna wkoll mal-anġli kollha infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek qaddis qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. No fil-għoli ta' smawiet, imbirek nġej f'isem il-mulej. Salma. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara rikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj
tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalik huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-martijek mulej, nxandru bil-ferqa. Għalek, aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għax oġbok til-għana għawn u dimek biex naħduk. U mitċokon ta' nitolbu l-Spiritu Santu għadna f'ġisawijiet li jinna li jihdu sem il-ġisaw id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' d-dinja kolla. Wetta fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Francesku, mal-Isqof tan Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qadeja tijek Horace u Grace Muscat li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'daħħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebtiek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġu mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mid-dinja. Għamel li naħħom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu, missierna. Tiġi sarnate. Ħobżna ta' kuljum tina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu. Ġib, iżdar. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-midġa ta' Salvatur tana Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tijek, inħalilkom islem, natikom islem tijaj, la tħalis lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għati jaslem u laqda li jintrit fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu biju ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jnaħħi d-nubet ta' dinja, ħajn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Iftu
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l-Ibn u l-Spiritu Santu. Nitolbu, u Alla tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek, u għamel li dejjem ikollna l-ġeħ tal-kelma tiegħek li naqduk bis-servizz tagħna, bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien il-Madonna ta' Pinu biex saħħaħ fina il-fidi fibina li ġej fostna, għadu fostna, jibqa' magħna sa meta jbagħad jaqgħadna l-kol flimkien biex id-diffikultajiet tagħna, id-batijiet tagħna u bl-intenzjonijiet li ġejna dal-għodu hawnhekk nofruhom lill-Alla permezz ta' Marija. Għalhekk flimkien ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-merkenti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftier Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina metinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna